Ekku darb'oħra ġewwa Soulcast, illum propju ħanitkellmu fuq il-benefiċċju tal-volontarjat. Illum magħna għandna lil Glenn. Glenn, sirt nafu tru l-volontarjat jiena u jispirani ħafna bħalma jispirawni ħafna nies oħrajn il għaliex l-imħabba, il-paċi, id-dedikazzjoni li hu jitkellem dwarha meta jitkellem fuq il-volontarjat hija xi ħaġa kontaġġuża kif tajda bil-Malti. Kontaġġuża. Contagious bl-Ingliż, eżatt. Glenn, tajdinna naqxa ħaġa żgħira fuqek l-ewwel. Mela, Glenn Bugeja, għandha 55 sena, single fil-ħajja tiegħi, dak naħseb. All right. Biex hemmhekk ikunu jafu n-nies pereżempju x'dak li jkun jgħidlek u volontarjat imur naħdem mill-ewwel. Hemm min jaħdem u jagħmel il-volontarjat. Hemm min waqaf jaħdem biex jagħmel il-volontarjat u hemm min jagħmel il-volontarjat biex f'ħajtu jimxi l qudiem u jfittex bl-eżatt x'jixtieq minn ħajtu. Inti proprju lilek x'ispirak biex tagħmel il-volontarjat? Mela, kif spiċċaj ġo l-volontarjat jien stess, kważi mhux se ngħid li ma nafx, orajt naf li bdejt minn meta kont abbati ġewwa l-Parroċċa ta' Santa Luċija, mbagħad kont ħafna nkampenjat fl-organizzazzjoni tal-Knisja dak iż-żmien, ħaġa ġib l-oħra illum qegħdin hawnhekk biex niftehmu. Jiena naħseb il-volontarjat meta tmiss miegħu hija xi ħaġa kif qed inti kontaġġuża anke għalik illi speċi meta darba tagħti mill-ħin tiegħek, mit-talenti tiegħek u tara li qed tagħmel il dak li jkun ferħan qed tgħinu fil-ħajja tiegħu, qed tagħmilu l-ħajja tiegħu aktar sempliċi, apparti li tieħu inti ferm aktar lura milli tkun qed tagħti u dan mhuwiex klixé biex niftehmu, allura inti anke tibqa' tħossok tajjeb illi inti qed tagħmel xi ħaġa biex persuna oħra li forsi mbrekit hija inqas ix-xurtjata, m'għandix mezzi, m'għandix qiegħda tħoss aħjar. Ekku. U semmejt xi ħaġa inti. Tieħu iktar milli tagħti fil-volontarjat. Forsi għall-ewwel dawk illi b'xi mod jew ieħor jekk hux student jew nkella xi ħadd li jażelu li jintaq mal-volontarjat, għall-ewwel ma jifhimx għax forsi għall-ewwel jiġu assenjati roles għalih jew tasks u forsi ma jkunux dak li jixtiequ bniedem, imma fil-verità. Meta wieħed jikkommetti ruħu fil-volontarjat, x'jibda jirċievi eżattament lura x'tajjeb illi ngħidu għadin ukoll għax bekk aħna nibqgħu ndefsu jdejna fil-volontarjat għax aħna nħobbu nieħdu lura wkoll. Jiena tfakkarni sempliċiment daħqa ta' bniedem kif nidħol ġewwa nagħmel volontarjat min-naħa tiegħek. Naħseb illi huwa fatt illi meta tmur u tagħti l-ħin tiegħek inti tieħu ferm aktar lura. Paċi, kuntentizza, sal-bira stess, ġifiri kont ma' grupp ta' żgħażagħ, ġew żewġ LSEs li għandhom bżonn jagħmlu a number of hours bħala parti mill-kors tagħhom, ġifiri daw ma jagħtantx jafu fuq l-għaqda, ġew just jisu to tick the box biex speċi jkunu qed jagħtu l-ħinijiet tagħhom bħala volontarjat, imma jispiċċaw jgħidulek isma' aħna nistgħu nerġgħu niġu nhar l-erba' għaliex tant kienet għalihom esperjenza pożittiva illi ħossu li għandhom jerġgħu jiġu. U hemmhekk tiġi Not to tick the box imma biex anka ikomplu esperjenzaw din il-ħaġa li wieħed jagħti. Ekku, darba kelli l-unur li nintaqa' ma' raġel li kien daqsxejn mitluf dan ir-raġel, f'ħajtu kellu kollox u ma kienx jaf jaqbad jagħmel b'ċertu riżorsi li kellu, ma kienx jaf jaqbad jgħid isma' ħammurnejn jew ħanagħmel hekk jew ħanagħmel hekk. U dan ir-raġel propju ħeġġixtu biex tidħol fil-volontarjat, għadu fil-volontarjat sal-ġurnata tal-lum. Illum il-ġurnata biddel ħajtu dan ir-raġel jgħix letteralment raġel fqir li għandu jaqsamhom ma' ħaddieħor. Meta ċertu nies ikunu trabbew forsi f'babil u ma jkunux missew mal-faqar, mal-uġieħ, ma' diżabiltajiet forsi, ma' ċertu kundizzjonijiet. U dejjem ikunu segregated, protetti mir-realtajiet soċjali li aħna ngħixu fihom. Dawn in-nies jekk ma jkollhomx opportunità li jintaqgħu ma' dak li aħna ngħixu, il-biċċa kbira jkunu judgmental. Il għaliex hu stess kien qalli kemm kont niġġudika ħasra għal xejn kont niġġudika. Ġieli raj dawn il-bidliet fin-nies li jidħlu bsin fil-volontarjat u mbagħad jibdew iħollu bil-mod. Ġieli kelli anke esperjenzi li pereżempju xi ħadd jippuxxa xi ħadd biex jidħol fil-volontarjat, ikun bit speċi joqgħod lura jew reluctant,
Però once illi jagħmilha din il-ħaġa jibda jagħmilha kontinwament anke mingħajr pereżempju dik il-persuna li tkun ġabitu f'dak il-grupp jew f'dik laqda biex niftehmu. Dinna nara. U ħaġa li naħseb il-volontarjat anka itik u li taraf illi l-affarijiet materjali mhumiex essenzjali fil-ħajja tiegħek, speċjalment meta tara il-bżonnijiet tan-nies ta' barra. Speċi tgħid għalfejn għandi jkolli ħanivvinta 10 omos meta jiena berba nista' ninqeda. Is-sitta l-oħra nista' naqbad u nagħtihom jiena biex niftehmu. Ġifieri dawn anka inti tibda tirrealizza li speċi anka l-ġid materjali mhuwiex ġid illi għandek takkumula imma ġid li għandek taqsmu. Eżatt. U propju kif qed titkellem fuq il-materjal niftakar ukoll min jaf kemm il-darba ikonna xi telefonata għax kif jafu ukoll is-segwaċi u għamlu l-mistoqsijiet tagħkom by the way, neħdu pjaċir naraw l-mistoqsijiet tagħkom għax ġiri jgħidu li fejn nista' nagħmel volontarjat jiena. Ngħidu jiena dejjem inħamba u ngħidilkom fejn tistgħu ibqgħu segwu tkunu tafu fejn tagħmlu volontarjat. Imma going way back, waqt il-ħin ta' volontarjat tiegħi wkoll min jaf kemm il-darba nirċievu xi telefonata u tgħidilna isma' unfortunately, my mother have passed away, jew l-papa madux magħna, jew xi membru tal-familja u għandi l-belongings kollha ta' din il-persuna. Ġifieri meta inti semmejt il-ġid u l-materjal, irridu niftakru wkoll li aħna maħniex għall-eterni. U l-materjal kollu li għandna, jekk maħniex ħankunu kawti u nieħdu ħsieb x'ħanħallu warajna fil-verità, ħadd ma ħajamel xejn iktar ħlief jew iżommu minħabba rikordju jew inkella jċemplu xi entitajiet bħalma aħna mmissu magħhom u daw jgħidulhom isma' l-belonging tan-nanna jew tal-mami kollha ħajjiġu għandkom x'se tagħmlu bihom, x'isir minnhom dawn l-affarijiet, alla ħars ma jkunux il-volontiera. Ekku, kif taf inti qiegħda naħseb anke parti minn dan il-chat group illi għandha anke djakonija, id-djakonija għandha chat group fejn in-numru ta' persuni jaqsmu dak li jasal għandhom biex jingħata lil ħaddieħor. Jiena fil-lum waslet kamra tas-sodda intellawha fuq dan il-chat group biex niftehmu u min ikollu bżonna ikellem il-dak il-persuna li jkun tella ħaġa. Ġifieri hemm ħafna li hemm barra qiegħed isir, forsi n-nies anke ma jafux dwaru dan, però hemm ħafna li qed isir jew qed jipprova jsir biex niftehmu biex anke ngħinu l dawk l-aktar bżonjużi. Ekku, salbira stess fuq dan li għadew kemm qed isemma Glenn għal kemm hu sabiħ il-volontarjat, mela persuna li kien ħaqqa post, ingħatat post, però l-post kien vojt. Grazzi għal din iċ-ċett ta' djakonija, xi 15 ilu ġiet ixxerjata kċina. Il-bieraħ din il-kċina telat. Bħalissa rġajna qegħdin insibu appell mill-ewwel hawnhekk volontiera biex jgħinuna narmaw il-kċina. Jiġifieri tgħidu li għal xiex din il-persuna ma tħallas saħħa nagħtilha l-kċina b'xejn, inti kif tista' tħallas jekk forsi għandek kundizzjonijiet jew tfal u bil-benefiċċju. X'se tagħmel biex tħallas biex teħillek kċina tagħmel xahar bla ekel u mbagħad jew xarej bla ekel. Jiġifieri qabel ma niġġudikaw irridu naħsbu ħafna. Fuq l-istess kuntest, in-nies li jiġu biex jagħmlu volontarjat, pereżempju ejja ngħidu x'din intaqa' ħafna intaqa' magħha. Jiena avukata, pereżempju, naħseb persuna partikolari, insellmilha ħafna minn hawnhekk, avolja x'kultant inġala daqsxejn żgħira, issalli naqra, imma ma nixtieqx nagħmel xogħol ta' avukata tgħidli jien litteralment irrid xi ħaġa differenti u nifhmuhom. Għala Glenn jgħidulna hekk. Ovvjament għalli xikunu jridu ibidlu ankuma stess jagħmlu xi ħaġa differenti mir-rutina tagħhom u jekk persuna avukata li ħin kollu qiegħda ġo uffiċċju tisma' l-problemi tan-nies u tipprova solvi fil-linja tagħha l-problemi tan-nies, dik il-persuna tkun tixtieq jinnaf tmur tqassam l-ikel milli tisma' il-problemi tan-nies regards il-qorti, eċċetera. Allura din nifhimha jiena ħafna drabi illi jekk inti tkun taħdem f'linja A, il-volontarjat tagħmlu f'linja B, nifhimha ħafna. U mbagħad hawn min anke joffri s-servizzi tiegħu pereżempju accountants jew anke avukati illi joffru s-servizzi tagħhom lill-NGOs biex jgħinu lill-service users tal-NGOs iva wkoll.
Għaw minn kollox. Pero nifima li wara ġurnata jew wara ġimma sħiħa taħdem f'kamp li tkun titbiddel u tagħmel xi ħaġa f'kamp differenti. U allura jisuk dak kollu li qed tgħid inti għandek ġabra ta' volontira, inti wieħed minnhom volontira, u ġejjin minn areas differenti għax kif qed tispjega sewwa inti dawn il-volontira għalkemm uħud minnkom għandkom roli differenti, ma l-istend għandkom roli oħrajn. Jiena kelli l-pjaċir li nesperjenza l-stand ħajdinna aktar Glenn fuq għal-stand u insellem minn hawnhekk mingħajr ma nsemmi smijiet li żgħażagħ kollha xaħrab li xi isem u naqla xi ċinkwe. Dawn huma żgħażagħ b'abiltajiet differenti, ngħid b'abiltajiet differenti għax lili ġaluni nħossni waħda minnhom, jiena persuna konsidrata b'diżabilità, però nħoss li aħna għandna abiltajiet differenti. Ħanħalli fidejk, Glenn. Stand is-sem tagħna għall-avvanz tan-nies b'diżabilità bil-Malti u Striving Towards Ability Not Disability bl-Ingliż hija għaqda NGO illi ilha ffurmata 31 sena. Jiena kelli xorti li mmiss magħha dawn l-aħħar sena u nof sentej. Grupp ta' żgħażagħ b'abiltajiet kif qed tajt inti differenti jew diżabilità biex niftehmu. Inlaqgħuhom kull nhar ta' erba' dawn iż-żgħażagħ bejn il-5 u s-7. U meta nintaqgħu nippruvaw norganizzawlhom attivitajiet differenti minn ġimgħa għall-oħra. Daqqa tisir, daqqa pittura, daqqa sal-bieraħ pereżempju għamilna l-craft tal-Father's Day. Hemm grupp ta' żgħażagħ sabiħ ħafna, għandna bħalissa qisu 25 żagħżugħ għaliex żdidna ftit dan l-aħħar. Hemm grupp ta' helpers fenomenali illi ġimgħa wara ġimgħa jiġu u jagħtu il-ħin tagħhom. Dawn huma helpers illi jew m'għandhomx tfal b'diżabilità, ġifieri mhux għax qegħdin hemm helpers biex għax it-tfal tagħhom jibbenefikaw, le anzi, ġifieri hemm ħafna minnhom li m'għandhomx tfal b'diżabilità, però jiġu u jagħtu l-ħin tagħhom. Il-ġenituri taż-żgħażagħ involuti wkoll, hemm min involut fil-kumitat, hemm min involut f'affarijiet oħra. Hemm armonija sabiħa. Xelta vasta li jiena kelli ċans l-esperjenza u nikkonsidraħħa bħala waħda mill-attivitajiet l-iktar li nħobb meta jkolli ċans, il għaliex l-environment tant kemm huwa safe, sigur, m'hemmx element ta' ħażen, avolja huma żgħażagħ uħud minnhom qed isiru adulti wkoll, l-imħabba li jersqu biha lejk hija xi ħaġa straordinarja, ġifieri jekk hawn min għadu ma esperjenzax u forsi meta tisimgħu l-kelma diżabilità, ħankellim il-kelma tipika diżabilità, taqtaw qalbkom. Iċċallenġjaw lilkom nifiskom fuq din il-perspective il għaliex nemmen il-tjubija li hemm fin-nies li għaddew minn ċertu affarijiet diffiċli, speċjalment diżabilità, meta tara l-nies ta' madwarek jimxu iktar pass maġġer iktar minnek u inti dejjem taqta' lura, mingħajr ma jafu daw in-nies ikunu żviluppaw qalb ikbar enormi għall-imħabba u l-paċi għax qed ngħidlek id-daħ, il-ferħ, l-innoċenza. Il-bot mid-dinja ta' kuljum, jisabbabil. Inessu għal dawk istatej, satej nofs tlieta li nkunu magħhom, inessu kompletament il-problemi tiegħek personali, il-problemi ta' mbarra, iva, verament. U xtara li mbagħad b'din l-unjoni kollha x'di fl-aħħar mill-aħħar hija komunità. This is community building. Daw iż-żgħażagħ bis-saħħa tagħkom għada wara għada ħajkunu qegħdin jiżviluppaw skills differenti. Bħalma intom qegħdin tiżviluppaw skills madwarhom u proprju b'din il-mistoqsija ħansaqsik xi skills taħseb illi inti u l-volontiera qegħdin tiżviluppaw waqt li qegħdin tagħmlu dan ix-xogħol. U żgħażagħ xi skills qegħdin jiżviluppaw ukoll? Jina naħseb li l-ikbar skill hija inklużjoni. Forsi xi ħadd barra li inklużjoni mhijiex skill, imma naħseb li taċċetta li tembrejsja din id-diżabilità ta' dawn iż-żgħażagħ hija skill kbira li tkun taf tagħmilha magħhom, kif għandek taġixxi magħhom, li jekk hemm bżonn twarra ftit mill-grupp taqbad wieħed minnhom u tieħdu ftit għalih biex speċi għaliex forsi hemm distorbi u qed idej u jew hemm ħafna nies. Dawn huma kollha skills illi wieħed jakkwista waqt li jkun on the ground biex niftehmu, waqt li jkun qed jagħmilha ma' dawn iż-żgħażagħ ġimgħa wara ġimgħa. U f'dan il-grupp, dak li dinna mistoqsija.
kemm qegħdin f'din l-għaqda. U x'jisimha l-NGO reġgħu qalulna. Mela, l-NGO jisimha Stand is-sem tagħna għall-avvanz tan-nies b'diżabilità u bl-Ingliż Striving Towards Ability, Not Disability. Ilha waqfa 31 sena u għandna bħalissa madwar 25 żagħżugħ. U żagħżugħa aħna għalkemm l-etajiet ivarjaw minn 22 u jibqgħu tilajn sa 52 xorta nsejħulhom iż-żgħażagħ tagħna, ġifieri anke għal dawk li għandhom 50s nirreferu għalihom bħala żgħażagħ għaliex huma żgħażagħ By heart. U anka iżommu lilna żgħażagħ biex niftehmu ħa ngħidlek. Ekku, u biex nenfasizzaw tikka żgħira naqra iktar fuq għadin, għax naf, daħan ikun qed nixxerjaħ postijiet partikolari u nixtieq li anka intom tixxerjaw f'dan il-podcast. Ir-raġuni għalfejn nixtieqkom tixxerjaw għaliex m'hemmx għalfejn ikollok persuna b'diżabilità f'ħajtek biex tersaq lejn nies b'diżabilitajiet. L-ewwel nett niftakru illi ma nafux xem wara l-kantuniera l-estalina. Ġifieri l-ħajja tagħna tinbidlilna mill-lejla n-nar. Ekku. Jekk aħna għandna element ta' ġudizzju ġo fina, irridu naraw kif ħanisfidaw, għaliex din id-dinja hija ta' kulħadd u l-inklużjoni hija importanti l-ewwel qabel kollox. U proprju kif qed nitkellem fuq l-inklużjoni ħansaqsik din mistoqsija. Kif tgħin is-soċjetà NGO bħal mandkom intkom, ġifieri apparti l-volontira u il-membri sewwa, kif qed tgħin aktar lis-soċjetà in a nutshell hekk, x'messaġġ qed iwasslu qisu, x'inhu l-iktar messaġġ li rridu nwasslu llum lin-nies? Edha tgħin għaliex edha tagħti spazju lil dawn iż-żgħażagħ li jimirħu fit-talenti tagħhom għaliex jekk qed inagħmlu arti, pereżempju bħalissa aħna din nippreparaw biex intellaw esibizzjoni tal-arti minn dawn iż-żgħażagħ għal dar tal-Providenza, ġifieri NGO li qiegħda taħdem għal NGO oħra. U dan ħankunu qegħdin nagħmluh anka fix-xhur li ġejjin nista' nħabbar hawnhekk waqt il-maratona tal-volleyball pereżempju ħankunu qegħdin nagħtu sem tagħna b'esibizzjoni tal-arti waqt din il-maratona u anka se jkun hemm iż-żgħażagħ tagħna ipinġu dakinhar stess biex nifthem waqt il-maratona f'ċertu ħinijiet. Jiġifieri dawn huma opportunitajiet li aħna qegħdin nagħtu kontinwament liż-żgħażagħ tagħna. U lis-soċjetà. U kellha diffikultà ħafna taċċetta t-tifel tagħha li twieled bid-Down syndrome. Damet ħafna biex aċċettatu l dan it-tifel, però kif bdiet tara illi hemm għaqdiet bħal tagħkom għax ġieli tara f'xi postijiet jew għaqdiet differenti qegħdin jagħmlu xi attività, bdiet tirrealizza li mhix waħedha bħalahom. Imma peress li ma kellix fil-familja l-ħadd kien l-ewwel Down syndrome fil-familja ma kienx hemm fil-ġenerazzjoni tagħhom, di ħasada. U tant kemm ħasada li żammitu l-bot mis-soċjetà għalkemm kienet ittieħ kollox kienet qed tajja. Dawn il-gruppi wkoll jgħinu biex anke l-ġenituri jsibu s-sapport neċessarju biex ikampaw fil-ħajja ta' kuljum. Ġifieri anke l-fatt li jiġu hemmhekk nhar ta' erba' jagħmlu satej 3 sigħat flimkien, il-ġenituri jitkellmu bejniethom, jisimgħu xulxin, jaqsmu d-batijiet tagħhom, jaqsmu l-ferħ tagħhom. Ukoll hija għajnuna l-ġenituri minn żmien għal ieħor aħna nġibulhom anke xi speakers biex ikellmuhom fuq il-problemi li jistgħu jintaqgħu magħhom, fuq sitwazzjonijiet li jistgħu jintaqgħu magħhom, fuq xi liġi li tkun għaddejja li tkun tikkonċerna lilhom. Ġifieri l-għaqda anke tipprovdi dan is-servizz anke għall-ġenituri. U aħna nippruvaw anke li f'dawk is-satej li ż-żgħażagħ ikunu meta nintaqgħu, iż-żgħażagħ ikunu biss mal-helpers biex anke nagħtu ħin ta' mistrieħ in brackets lil ġenituri wkoll biex niftehmu. Ġifieri jieħdu tef flimkien. Impatt qawwi fuq is-soċjetà. Jiena naħseb li huwa impatt qawwi iva. Aħna nkunu nixtiequ lill ġenituri waslu liż-żgħażagħ jibqgħu hemmhekk jistennewhom, joqgħdu jieħdu naqra tej, jitkellmu bejniethom, għandhom il-kamra tagħhom fejn joqogħdu u jaqsmu il-ferħ u d-batijiet tagħhom bejniethom biex niftehmu. Xi ħadd saqsini Glenn jekk għandix taqsam mad-dar tal-Providenza. Le, essaċ m'għandix taqsam mad-dar tal-Providenza, però bħal mad-dar tal-Providenza tissapportja żgħażagħ b'diżabilità jew b'abilitajiet differenti, anke l-istend tissapportja żgħażagħ b'diżabilitajiet differenti u b'abilitajiet differenti. Però billi anke naħdmu fis-sens jisna mal-istess grupp ta' żgħażagħ biex niftehmu, mhumiex l-istess imma bħalhom biex niftehmu, aħna ħassejna li anke bħala NGO għandna nissapportjaw id-dar ta' Providenza fix-xogħol
denju u siwi li qiegħda tagħmel. U bekk aħna ħanamlu din l-assipazzjoni Proset. għal dar tal-Provvidenza u mhux għalina bħala NGO. Proset. U għalkemm stendi NGO għalija u inti tagħmel propju l-volontarjat fiha, tajjeb li l-udjenza mbarra wkoll jifmu li il-volontarjat huwa mifrux. Mifrux bil-mod naturali tiegħu li l-bniedem verament ikollu bżonn biex kemm jista' jkun jimxi f'ħajtu. Il għaliex dan jgħidulek hawn ċertu nies jiena m'għandix għalfejn inkun qiegħed f'xi entità biex nagħmel il-volontarjat. Vera. Għax jekk jiena nsellem minn hawnhekk nistaħal tarxin, nistejjer li nisma' u lajnuna li jagħtu lil xulxin kemm finanzjarja, kemm fiżikali. Dak huwa wkoll volontarjat. Imma min forsi kun jixtieq xi ħaġa naqra iktar strutturata, naqra iktar li ġimgħa wara ġimgħa taf li f'dak il-ħin se tmur f'dak il-post. Dan is-sense of commitment joħloq a stabilized routine and mental health. Li l-inna li nkunu għadin namlu l-volontarjat. Għal-kem forsi konna x-xol tana, d-dinja tana, imma naħseb li wara xarej, waħdek tibda tirrealizza li dan is-sense of commitment jisu dak li qed jiġi mitlub minnek f'din id-dinja biex inti tagħti lura. U hemmhekk mingħajr ma taf il-mental health tagħna tittejjeb, il għaliex aħna nkunu looking forward u ħadd ieħor ikun looking forward għalina wkoll. Tara esperjenzi ta' xi volontiera illi letteralment rajthom fil-bidu tal-volontarjat tagħhom u llum il-ġurnata kemm ittejbu huma bħala skills, bħala mental health, bħala element ta' il-volontiera per se. Hija fatt bla dubju biex niftemu illi inti meta tamila magħhom takwista mhux affarijiet materjali, takwista daw l-skills, takwista il-paċi, takwista l-ena, serħan tal-moħħ, dawn huma skills. Ekku, jitu joħroġ karattru, Glenn, jerġa' joħroġ il-karattru tagħna għax insossuna in a safe space. Qabel ma nagħlqu ħankunu qegħdin nagħlqu dal-waqt, se nfehmkom ukoll li fil-volontarjat m'hemmx biss din l-opportunità, hemm firxa tistgħu sibu mal-annimali, ma' żwiemel, jien kullum kien nagħmel il-volontarjat. Iżda wkoll riċentament qed niskopri volontarjat illi ma jfissirx illi ħankunu direttament ma' xi organizzazzjoni, imma wkoll grupp ta' ħbieb waħedkom tistgħu tagħmlu ikla u dik l-ikla li ħadkunu qegħdin tiklu minnha forsi għamiltu xi sfilata, xi logħob ġej is-sajf issa ġbartu ammont ta' flus u wersaqtu lej xi entità bħal stand, per eżempju, jew tuħu għalijak ma nsemmix Ġovanna Antida, jew Fondazzjoni Ġanantit fejn naħdem jiena wkoll, jew tafu intom li nħobb nagħmel volontarjat kullimkien. Eżatt, għażlu intom u għajdwara. Konna grupp ta' żgħażagħ dakinhar minflok badna vizzju ħażin u morna forsi jiena naf żgħażagħ li għandhom passat ta' droga, passat ta' coke, passat ta' li ħankun qegħdin nitkellmu fuqhom dawn l-qudiem. Ntfajna l-kuġini ma' xulxin, għadna nlabu l-karti flok morna l-kazino, ġbarna somma flus, alright, u ħaniġuntu għalilkom. U ilhom u ħalluna narawhom igawdu l-daw iż-żgħażagħ. Ara kemm tistgħu tkunu kreattivi fil-volontarjat. Jiena nirringrazzjak Glenn. Grazzi lilek tal-opportunità. Min qalbi nerġa' nsellem iż-żgħażagħ minn taħħa anke inti qed tissellmilhom waħda x'jaqbdu miegħek. Daħ ngħidilhom biex jaqbdu miegħek. Nirringrazzjak minn kull min qed jieħu ħsiebna biex inkunu qegħdin hawnhekk, inkluż lil Ħoj li semma naqaleħnu llum ukoll vera. Saħħa u ħankunu qegħdin nitfawlkom iktar informazzjoni fuq stand. See you.